It-traffiku jibqa' sfida kbira għal pajjiż u l-Gvern qed jinċentiva lil dawk li jfittxu trasport alternattiv għal karozza ta' kuljum. Se tingħata tal-linja card mimlija bil-kreditu lil dawk kollha li għalqu 18-il sena u tkun valida għal sena minn meta tingħata. Mill-2017 se jingħata tnaqqis mit-taxxa ta' 150% tal-ispiża sa massimu ta' 35,000 euro fis-sena għal kumpaniji li jorganizzaw trasport għal ħaddiema. F'każ ta' kumpanija li tipprovdi dan is-servizz weħeda tingħata sa 35,000 euro u lotja titla sa 50,000 euro fis-sena għal kull kumpanija li topera dan is-servizz bisħab ma' kumpanija oħra. Dipartimenti tal-Gvern b'numru mdaqqas ta' ħaddiema jridu jippreżentaw pjan dwar trasport sostenibbli għal ħaddiema tagħhom. Se jerġa' jingħata rifużjoni fuq it-taxxa mħallsa żejda fuq xiri ta' karozzi. Din is-sena se jitħallsu dawk tal-2006 u sal-aħħar tas-sena d-dieħla jkunu tħallsu 9,500,000 euro. Mill-lat ta' infrastruttura se jkun hemm enfasi fuq il-proġett tal-Kappara bilan li tlesta sal-aħħar tas-sena d-dieħla apparti qatt ta' proġetti oħra. Għal sena oħra l-budget jinkludi n-numru ta' inizjattivi maħsuba biex ikkattru l-investiment. Il-Gvern se investi 30 miljun euro f'bank ta' żvilupp li se jkollu kapital awtorizzat ta' 200 miljun euro. Mill-Fond Strateġiku ta' Investiment, grazzi għal miljuni ta' euro li daħlu mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment, se jkunu investiti miljuni ta' euro f'diversi oqsma. Se jibda jimmaterjalizzaw wkoll proġett tal-ħab loġistiku fejn mistenni jkun hemm investiment ta' 80 miljun euro. Filwaqt li jibda wkoll ix-xogħol fuq il-Crafts Village f'Taqali b'investiment f'14 miljun euro. Min jinvesti f'negozji żgħar u medji ġodda jingħata tax credit sa massimu ta' $250,000 euro biex kumpaniji żgħar li jkunu għadhom kif jibdew ikunu mejjuna m'għandhomx għalfejn jagħmlu audit finanzjarju. Wara li sar Memorandum of Understanding bejn il-Gvern u l-kumpanija Huawei se jsir Joint Innovation Center bejn l-Università ta' Malta u l-Huawei għall-iżvilupp ta' applikazzjonijiet tal-informatika. Mill-qasam turistiku se jsir xogħol fuq Pinto Wharf biex jibda jilqa' cruise liners ta' ċertu kobor u jibda xogħol fuq l-ITS fi Smart City. Fil-qasam tal-enerġija ikun beda jintuża l-impjant il-ġdid li jaħdem bil-gass, tkompli tiżżar mal-Marsa u jsir l-immodernizzar tal-ħażna f'Ħassabtan biex titwettaq il-weda li jingħalaq darba l dejjem l-impjant tal-31 ta' Marzu f'Birzebbuġa. Ikomplu wkoll inċentivi għall-investiment fil-panelli u se jinbnew l-ewwel solar farms.